Is-sera tat-tajba minn hawn niftitieħu ser nilqa' l-mistieden tiegħi llejla. L-mistieden huwa Andrew Zammit Soler. Andrew Zammit Soler studja l-kriminoloġija fl-Università ta' Malta, però iddeċida li jispeċjalizza fir-Renju Unit fl-ipnoterapija. Ma Andrew sejrin nitkellmu dwar l-ipnoży, dwar x'jiġri meta persuna tiġi ipnotizzata, kif jista' jkun tkun tibża minn xi ħaġa u jekk jipnotizzawk ma tibqax tibża. Il-psikoloġija tal-bniedem kemm taffettwa fuq il-ħajja tal-bniedem, però fuq kollox tajb li ngħidilkom kurżita żgħira dwar Andrew huwa li Andrew għal diversi snin kien jipprattika b'mod serju il-powerlifting, fil-fatt anke kien ikkompeta f'kompetizzjoni Ewropea. Ma Andrew minn hawn ftit ieħor ħammor għal waqfa żgħira ta' riklami jaqpa' hemm. Is-sera tat-tajba nilqakom għal prime time illum huwa l-aħħar jum tal-iqsar xahar tas-sena u ġveru, però tajb li ngħidilkom li s-sena ddieħel 2020, is-sena ser tkun ġurnata itwal għax fil-fatt frar se jkollu 29 ġurnata x'hija sena biża' stili. Tajb li ngħidu fatt interessanti li ċert individwi li jkunu twildu fid-29 ta' frar jiddeċiedu li jiċċelebraw il-birthday tagħhom darba kull erba' snin biss meta proprju tkun il-ġurnata. Dan ma jfissirx li huma jixxieħu inqas jew jikbru inqas, però jiddeċiedu li jiċċelebrawh biss kull erba' snin, jiġifieri kull meta jagħlqu erba' snin, 8 snin, 12 sena u jiqpaw sejrin hekk. Però tajb li ngħidu wkoll il-maġġoranza tal-biżestiljani, għax jekk jiżejħu dawk li twieldu f'sena biżestili, biżestiljani, jiddeċiedu li jiċċelebraw il-birthday tagħhom fl-ewwel ta' Marzu, jiġifieri l-ġurnata ta' wara, għax hemmhekk żgur tkun qalbet is-sena l-ġdida għalihom. Mhux vera, jekk intom tafu x'individwu li twielet fid-29 ta' frar ta' sena partikolari, ibatu għidulna, ibatu għidu li permezz ta' Instagram, jew kellha permezz ta' Facebook, ħalli għada ngħidulhom happy birthday, mhux vera, għax dawn huma nies kemm xejn uniċi aħna lejna mhux vera li twieldu fid-29 ta' frar. Insemmuhom għada. Issa wasal il-ħin sabiex nilqa' ħdejja l-mistieden tal-lejla. Tajb li ngħidu li stidwa studja l-kriminoloġija fl-Università ta' Malta, kompeta f'Kampjonat Ewropew tal-powerlifting u llum il-ġurnata ipnoterapista. Nilqa' ħdejja lil Andrew Zammit Soler. Sallimlek Andrew. Il-ITEC base din sejra l-mużika, tista takkomodar u għu. Isma, daw mux ta' żmien, hekk kif inti fen tagħhom? Jien fen tagħhom għax inħobb ħafna rock u nħobb napprezz ħafna mużika bl-istrumenti. Allura, u anka leħnu hekk, dak il-leħnu partikolari. Hekk, vera, u għandu timbru tal-vuċi vera partikolari. Andrew, għandi bżonn nirreġistrak fir-reġistru ta' prime time. Mela, le. Issemu kun jom? Andrew Zammit Soler. Andrew Zammit Soler, data ta' twelid, Andrew? 13-10-93. Iġifieri Ottubru li ġej tala 26. Fejn inti mwieled, Andrew? Eżatt, jien imwieled il-Pjetà, Malta. Ta' residenti? Residenti ġewwa ħad-Dingli. Dingli. Professjoni? Professjoni, ipnoterapista u life coach nistgħu ngħidu wkoll. Ipnoterapista u life coach. Eżatt. Jekk nitkellmu dwar l-ipnoży, Eżatti. Andrew, nistgħu ngħidu kważi li mhix professjoni komuni Malta. Għaxxej, għaxxej. Imma hija forma ta' psikoloġija, għavol hija l-iktar psikoloġija antika, imma wkoll qisha psikoloġija iktar moderna ħa ngħidu hekk, li qisu iktar mod holistiku. Ta' kif inħarsu lejn il-moħħ, ta' kif inħarsu lejn l-imġiba tal-bniedem. Andrew, kun qiegħed ngħid xi ħaġa korretta meta ngħid li ħafna min-nies meta tgħidilhom li inti ipnoterapista jimmaġinaw li inti traqqat in-nies. Ejviva, jaħsbu li peress li jaraw l-stage hypnosis u affarijiet hekk, eżempju jaraw l-stage biss eżempju boom sleep u affarijiet hekk kowin. Jaħsbu li inti tagħmel dik il-ħaġa fil-verità il-hypnosis u l-hypnoterapy mhijiex hekk. Il-hypnosis u l-hypnoterapy hija mod vera effettiv kif inti tipprogramma moħħok għax moħħok qisu super computer ħa ngħidu hekk. Kif tipprogramma moħħok minn dawk il-ħsibijiet negattivi tneħħi dawk il-ħsibijiet negattivi u żżid iktar ħsibijiet u behaviors pozittivi. Però Andrew, waqt il-ħipnoterapija, iva? L-individwu x'jiġrilu l-bniedem jorqod x'jagħmel? Le, l-individwu ikun fista ħafna drabi minn jiġi għandi ovvjament he wants to be hypnotized, qed tifhem, jiġifieri ikun qisu fistat tassew relassanti. Għax qabel ġejtaw ukoll u anke meta mort programmi oħrajn, saqsejt ħafna intom xi tħossu meta nagħmlilkom il-hypnosis u hekk. Ħafna minnhom jgħidu li ikolli paċi kbira, inkun vera ikkonċentrata fuq dak li nixtieq nagħmel, inkun
inkun jisni ninsa l-inkwiet li kolli paċi miħaj n-nifsi, għax ħafna drabi l-hypnosis li jgħamil huwa jixxattja off the conscious mind jgħidulu li huwa dak il-parti tal-moħħ li huwa xettiku, analitiku, negattiv u jiftaħ il-subconscious li huwa dak il-moħħ li huwa kreattiv, dak il-moħħ li jista jimmaġina, dak il-moħħ pozittiv u subconscious does not take negatives, il-subconscious ma jitallimx bil-negativ. Le, ġifiri jek inti ħafna drabi anke jekk ma tagħmilx hypnosis, jekk tirrepeti positive affirmations jissejħu. Per eżempju, I am happy, I am confident, u tibqa' dejjem tirrepeti lilek innifsek. Fl-aħħar minn l-aħħar ser tiġi happy, avolja xi kultant hawn ħafna nies jgħidulek it's easier said than done. Imma biex taħseb negattiv u koll trid ċertu effort. Effort, eżatt, allura għalfejn m'għandikx tuża biex taħseb. Biex taħseb fil-pożittiv. Kulħadd jirreaġixxi l-istess. Cheers. Spritz, cheers. Proset. Thank you, tajjeb. Cheers. Kulħadd jirreaġixxi bl-istess mod għall-ipnosi, Andrew? Le, mhux kulħadd. Hawn min min ikun eżempju iktar bniedem ċertu relax u li għandu esperjenza fil-meditation, jaqbad u jiffollowja. Ġifieri mingħajr problemi ta' xejn. Ma bad eżempju hawn min jiġi għandi għal coaching, eżempju life coaching, eżempju kelli wkoll ġifieri daw l-stock traders, ġifieri nies fil-businessmen, entrepreneurs, kelli atleti li ma jistennewix minni li jiena ħan nagħmilhom dik il-ħaġa. U they go through the motions, ovvjament, għax la ġej tas-servizz tiegħi dan. Imma darba kelli wieħed li kien jgħid ħa ngħidu hekk jirrelaxja u jorqod. U bdejt narah jisforza lilu n-nifsu hekk biex iqum da. Għax dak meta tkun ġadek l-istat relax, ma jkollokx ħabti tqum minn hemm, għax tibda tisma' żebju as you go deeper and deeper. Kemm ħaddhom tgħidlu hekk il-moħħ ovvjament mingħajr ma trid inti. Sa tirrilassa. Sa tirrilassa. U mbagħad dan ħin minnhom għamek. Għalli kieku taf, kemm għamilt effort biex qomt, għalli imma it was an out of world experience. Għalli bdejt nara dawn l-imprenditori kbar bħal Marku Bann u hekk għax da jixtieq jilħaq dak il-livell. U għalli it was an out of world experience, għalli u li bezzatni. U għaw minn ukoll iqum jikpi eżempju. Wara l-ipnozi. Eħe. Għaliex ikun mar fil-passat, meta jkun in trans, ikun mar fil-passat f'xi esperjenza kera għalih, f'xi esperjenza li forsi tkun weġġatu. U hija dik l-esperjenza. Li tkun qed iżommu. Li tkun qed iżommu lura milli jaċċivja dak li jixtieq. Milli jibqa' f'depressjoni, milli jkollu anzjetà, milli jkollu faulty thinking patterns, tkun dik eżatt eżempju naf nies ukoll eżempju li jgħidu li jien m'iniex tajjeb biżejjed, I am not enough. U skoprejt ħafna drabi li daw ikunu l-ġenituri tagħhom ikunu critical parents. Ikunu ħin kollu jikkritikawhom u eżempju għall ħares ma jġibu xejti għax jagħmlu storja, allura inti l-bniedem dejjem jitgħallem. Andrew. L-ipnoterapija ma studjajtix fl-Università ta' Malta? Le, l-ipnoterapija diploma ġewwa l-Ingilterra. U jiena għandek ħafna korrespondenzi għad fl-Unjen tal-Ingilterra u għaddi l-ħbieb hemmhekk ukoll. Żgur li ovvjament meta bdejt tagħmel l-istudji tiegħek kellek tagħmel il-prattika. Żgur mela. Fuq minn prattika l-ewwel. Ommi ma l-ewwel ftit li bdejt nagħmel nitrijad bdejt, għax bdejt ngħid u da x'ifidil, da x'inhu pereżempju. Ma mbagħad bdejt, l-ewwel bdejt mat-teacher tiegħi Matthew Gilbert u Anglis ipnoterapista tajjeb ħafna u Marissa Piru hekk. U bdejt jisni nipprova fuqhom biex nibni l-kuraġġ. Mbagħad ovvjament meta ġejt lura Malta għax jiena għamilt speċi korrespondenza madni nitla. U issa fil-fatt ser nitla wkoll ħankompli l-istudji tiegħi next step li huwa fuq l-stage biex inrabbi iktar konfidenza li nista' nagħmel dak ix-shows li intom taraw ta' Ellen Bates eċċetra. Għax dawk għadni jiena just therapeutic li nużaħħa l-ħaġa. U mbagħad kont fajt advert fuq Facebook għax kien parti mill-eżami u qed who wants to be hypnotized u hekk. U rispondew xi ftit nies. U ġew għandek. Ġew għandi. U jiena bdal speċi hemmhekk id-dar f'sufan bħal dan għandi il-mami. U l-mami qed tela ma ħu paċenzja itlaq qed tela x'ġejjin in-nies. Qatli sib, qatli sib klinik ta' qed tela għalija ma għandi ċans għalissa. Qatli ħa ċans ma naraw hekk taħdim ġdid. Andrew, lat kompletament differenti tal-personalità tiegħek huwa l-isport. Għal diversi snin kont tippratika mod serju l-powerlifting. Mela, kont vera nħobbu dak l-isport. Kif beda kollox? Dak konna mmorru l-ġim u hekk. U mbagħad iltqajt ma bniedem kien jippratika dal-isport. U jiena bħal speċi jiena dejjem kont inħobb li nkun kompetittiv xi ħaġa.
U bħas peċi ġim bis ma kienx jimmotivani u għalli ibda trenja miħaj. U bdejna nitrenja u mbat competition u one thing leads to another. U dak iħor, daka u sport sabiħ ma u sport iħbes ħafna. Għax biex terfa triple bodyweight deadlift kif kont nerfa jien, mux ċajta u mandix statura kbira ġifiri, ġifiri għara kemmu b'saħtu l-moħ. Dik li kont sejle, kemm il-psikologija tal-bniedem, kemm taffetwa l-ħafna dak l-azzjonijiet li nagħmlu? Ħafna, ħafna, ħafna. Ħanajdlek din. Sar studju fuq 10 min nies. Dawl 10 min nies marru f'dan l-istudju ġifieri u 8 minnhom qalu kollha ta' parsaħ jagħmluhom operation. Raqduhom u kollox 8 minnhom m'għamluhomx l-operation, 2 minnhom biss għamluhom operation, alla jbierek kollha ħassu l-inni tagħhom għaddietilhom. Dak x'inhu? Placebo effect. Placebo effect. Placebo effect, meta inti taħseb li xi ħaġa ħad tiġri. Hekk qal Bruce Lee. You will become what you think. What you think. U ħafna nies b'Norman Vincent Peale, etc. Daw aħna tal-positive thinking ek sejri. Andrew, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi, m'hemm xejn nisbaħ milli fil-ħajja tkun pożittiv u x'vera x'fir-realtà. 100%. Fil-ħajja hija inti kif tagħmilha, ġifieri kulħadd jgħaddi minn sitwazzjonijiet u inti trid tiġġieldhom billi ovvjament ħares lejhom b'mod pożittiv. Andrew, jalla jkollok karriera mill-isbaħ, hekk vera nħu gost niltaqa' ma' nies bħalek motivati u hekk jagħmlu affarijiet differenti mis-soltu. Ftit regalizzara lik sabiex nuri l-apprezzament tiegħi lejk. Fil-fatt grazzi għal Unisud għalik għandna numru ta' non-medical lozenges u żgur se ġib bżonhom għax meta titkellem ħafna fit-terapija tiegħek huwa l-prodott ideali. Grazzi għal Fjord Vita Cheddar Cheese għalik għandna selezzjoni sabiħa ta' varjazzjonijiet differenti ta' cheddar minn vintage sa' farmhouse cheddar. Kif ukoll grazzi għal Kiwi Spa għalik għandna ftit trattament sabiex tirrilassa s-soltu tirrilassa n-nies inti hawnhekk ħadd mhu u jirrilassaw kux vera. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata t-tajba. Issa wasal il-ħin sabiex niġbed l-attenzjoni ta' dawk kollha li għadhom kemm jiksbu l-liċenzja tas-sewqan tagħhom qed nistennikom sabiex tibatuli ritratt iżommu ċ-ċertifikat tas-sewqan, iċ-ċertifikat tal-liċenzja tas-sewqan permezz ta' Facebook messaġġ privat u inbonniċi mela jirsibuni jew kellha permezz ta' Instagram ukoll u inbonniċi u meta tagħmlu hekk titħlu fiċ-ċans li terbħu prodotti Armorol sabiex tieħdu ħsieb il-kura tal-karozza tagħkom hekk kif tiksbu l-liċenzja tiksbu wkoll prodotti sabiex tieħdu ħsieb il-karozza tagħkom u għalhekk żgur tkunu lesti sabiex taffrontaw it-triq u ġvera sabiex tibdew issuq u tpoġġ bil-qiegħda wara l-istering. Jien qed nistenna r-ritratti tagħkom u nawguralkom ovvjament ir-risq bil-qudiem. Wasal il-ħin għall-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura se jrilaqgħakom mal-aħħar rebbieħa li kellna ta' kontra 30 sekonda bil-maqlub.